Kif it-tnejn tkomplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Yorgen Fenech fil-qorti tellet tixhed it-tifla tas-sieħba ta' Melvin Theuma li isimha ma jistax jixxandar minħabba li preżentament hemm proċeduri għaddejjin fil-konfront tax-xhud. Il-maġistrata fżata li tista' ma tweġibx jekk tħoss il-mistoqsijiet jafu jinkriminawha. Fil-fatt ix-xhud ma wieġbet għall-ebda domanda li saret mill-ispettur Qariba u għalhekk ix-xhieda tagħha ġiet sospiża. Fil-kumpilazzjoni xed ukoll Lawrence Patch, ħabib ta' Vince Muscat, illi spjega kif iltaqa' ma' Melvin Theuma propju minħabba li hu ħabib ta' Vince Muscat. Ix-xhud dieħ xi 4 darbiet billi ħal flus minn għandu tom lil wieħed magħruf bħala t-Zukku u dan kien jgħaddi l-flus lil aħwa de Giorgio. Ingħad li kien qed jagħtihom 300 euro kull wieħed. Ix-xhud tenna li dil-biċċa seħħet qabel ma Muscat u l-aħwa de Giorgio ġew arrestati xi sena u nofs qabel l-arresti. Aktar tard l-ispettur Qariba ippreżenta żewġ settijiet ta' ritratti marbutin max-xhieda ta' Vince Muscat il-koħħu. Ir-ritratti huma marbuta mal-garaxx tal-mosta msemmi minn Vince Muscat li allagatament kien il-post ta' John Buġeja kif ukoll il-garaxx f'Santa Venera. John Buġeja tela jixhed rigward dan minħabba li huwa kien it-terza persuna li allagatament kera l-garaxx f'isem Robert Aġus tal-Maksar huwa kien kera dan il-garaxx għas-sena tal-2017. It-tielet sud kien Natalio Borch, is-sit tal-garaxx f'Santa Venera. Il-kumpilazzjoni ta' xhieda kontra Yorgen Fenech se tkompli tlieta fl-10 ta' filgħodu. Is-Supretendent Qariba u l-Ispettur Kurt Zara mexxew il-prosekuzzjoni mejjuna mid-Deputat Avukat Ġenerali Filip Gallia Farrugia. L-avukati difensuri ta' Fenech huma Marion Camilleri, Charles Merċiqa u Gianluca Caruana Karin. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija deru bħala parte ċivili għal-familja Caruana Galizja.